il-ġimgħa ta' 30 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 14, versi minn 1 sa 6. Darba kien is-Sibt, Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Farizej biex jiekol għandu, u huma għadu għajnejhom fih. U resaq qudiemu wieħed marid bil-ilma. Ġesu qabad jistaqsi lill-orrif tal-liġi u lill-Farizej għalilhom: jiswa jew le li wieħed ifejjaq f'jum is-Sibt? Huma ma tkellmu xejn, iżda hu qabad lir-raġel, fejqu u batu. Imbagħad qalilhom: min minkom se jaqalu ibnu jew barri f'ġibja u għax ikun is-Sibt ma jmurx malajr itellaw minn hemm. U ma kellhomx il-ħila iwiġbuh għal dan. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. X'kienet l-intenzjoni ta' Ġesu għal kmandament ftakar f'jum il-mulej u qazzu? Il-kittiba u l-Farizej ridu jaqbduh jikser ir-ritwal ta' jum il-mulej li għalihom kien is-Sibt, ħalli bekk ikunu jistgħu jakkużawh li qed jikser il-liġi ta' Alla. Fi ftit kliem imma f'tifsira qawwija, l-Evanġelista Luqa jikteb: Ġesu ara f'ħsibijietom. Huma kienu mimlija bil-korla u bil-mibeda lejn Ġesu, għaliex kienu jpoġġu ir-raġunamenti tagħhom ta' x'inhu tajjeb u ħażin fuq kollox, saħansitra fuq Alla nnifsu. Ġesu juri l-iżball li kienu fih billi jindika l-intenzjoni ta' Alla għal jum il-mulej, li tagħmel il-ġid u s-salva ħajja aktar milli li tagħmel id-deni u tiddistruġġi ħajja. Aħna l-insara niċċelebraw il-ħadd bħala jum il-mulej biex infakru l-opra tas-salvazzjoni ta' Alla f'Ġesu Kristu u l-ħidma tal-ħolqien il-ġdid li hu wettaq bil-mewt u l-qawmien tiegħu. Li nistrieħu f'jum il-mulej hu mod kif nesprimu unur lejn Alla għal dak kollu li hu għamel magħna. Dan il-mistrieħ imma ma jeskludix il-parteċipazzjoni fil-quddisa u tqarbin imqaddes u l-imħabba li għandna nuru lejn il-proxmu tagħna. Jekk aħna verament inħobbu lil-mulej fuq kull ħaġa oħra u fuq kull persuna, allura din l-istess imħabba ser tkun l-istess għajn li minna inħobbu wkoll il-proxmu tagħna kollu. Inti tonorah lil-mulej bil-mod kif tiċċelebra il-jum tiegħu, il-jum tal-ħadd, bi preparazzjoni tajba għal quddisa permezz tal-qrar u tqarbin u bil-mod kif turi mħabbtek f'servizz lejn kulħadd. Aziz mulej, fir-rebħa tiegħek fuq id-dnub u l-mewt fuq is-salib u bil-qawmien tiegħek, inti tajtna it-tama ċerta li għad naqsmu miegħek fil-mistrieħ etern għal dejjem fil-ġenna. Indur lejk, Aziza Ommi Marija, inti li diġà tinsab bir-ruħ u l-ġisem fil-ġenna. Itlob miegħi biex inħalli lil-libnek jittrasforma lil qalbi b'imħabbtu, ħalli nkun nista' nobdi bqima il-preċett tal-jum tiegħu billi niċċelebra kif jixraq il-qudies u nservi lil ħut il-bnedmin kif int u ibnek kontu u għadkom isservu lilna. Amen.